fittex lajnuna għax hemm it-tama u ċ-ċans għal ħajja aħjar. Hekk sostniet Sara Bajjada f'attività li organizzat l-MNPN kollaborazzjoni mal-Malta Women's Lobby dwar il-vjolenza fuq in-nisa u n-noqqasijiet li jeħtieġ li jiġu indirizzati brabta ma' dan il-qasam. Matul din l-attività ntwerrid xena qasira meħuda mill-play Borma Tbaqbaq. Marie Claire Zammit, president tal-Moviment Nisa Partit Nazzjonalista, sostnit kif l-2024 f'Malta kien hawn 3798 individwu li marru jirrapportaw każ ta' violenza domestika, żieda ta' 5.7% meta mqabbel mal-2023. Kompli tajt li triq hija twila u kull vittma sew jekkux mara jew raġel ħaqqa protezzjoni, ħaqqa tgħix fil-paċi, il-bot minn kull biża'. Tajrin Grima li huwa direttur tal-Play Borma Tbaqbaq spjega kif din ir-rappreżentazzjoni kienet miktuba minn 3 nisa, Valeri Buħaġar, Pauline Fenek u Angel Gallia. Wara l-intweriet ir-rappreżentazzjoni saret diskussjoni fejn dawn kollha li kienu preżenti analizzaw x'qed iwassal biex il-każijiet ta' violenza domestika qed ikomplu jiżdiedu fin-numru, filwaqt li semmew proposti u soluzzjonijiet li jistgħu jgħinu lil vittmi tal-violenza joħorġu mis-sitwazzjoni li qegħdin fiha. Matul din id-diskussjoni ingħad fost l-oħrajn illi minkejja l-għarfien li hawn biex mara tqum fuq saqajja u tfittex l-għajnuna xorta waħda qatawn awtoritajiet li ma jemnux jew ma jeħdux bis-serjetà dak li tkun għaddejja minnu persuna minħabba li n-numru tan-nisa li qed ikomplu jisfaw vittmi ta' violenza domestika qed jiżdied minkejja l-ħafna xogħol li sar intqal li jeħtieġ bidla fil-liġi. Apparti minn hekk, in-nies taħqu dwar il-fatt li pajjiżna jeħtieġ iktar sistemi u strutturi li jipproteġu l-mara. Preżenti għal din l-attività kien hemm numru ta' deputati, kandidati u rappreżentanti tal-ferat differenti tal-Partit Nazzjonalista.